Meta fil-qorti komplet tinstema' l-kawża tal-Pulizija kontra x-xufier tal-eks Ministru Manuel Mallija ingħatat xhieda kontrastanti mill-eks Aġent Kummissarju tal-Pulizija Rejza Mit li fost l-oħrajn qal li hu ma kienx informat immedjatament li l-kuntistabbli Paul Sheehan kien spara tiri fid-direzzjoni ta' karozza u li fil-fatt kien laqata. Kien net news li f'Diċembru li għadda xandar għall-ewwel darba recordings dwar konverzazzjonijiet illi kienu saru bejn ix-xufier tal-Ministru Paul Sheehan u l-control room tal-Pulizija fil-Furjana. Fosthom ukoll mal-eks Aġent Kummissarju Rejza Mit u saħansitra mal-eks Ministru Manuel Mallija. U fl-ewwel telefonata li l-kuntistabbli Paul Sheehan kien għamel il-control room propju fid-9:14 il-minuta ta' filgħaxija kien jistama' jitlob l-assistenza tal-RIU wara li karozza laqtitlu l-karozza ministerjali tal-Ministru Manuel Mallija. F'dik it-telefonata u kien jinstema' jitlob lil control room biex ibatulu tal-RIU b'urġenza fejn il-pixxina f'tal-qroq għax faqgħu lill-karozza tal-Ministru u baqa' sejjer. U jinstema' jgħid li attakkawni u ħanajdlek ħriġt bl-arma lieh. Hello, 112 l-emerġenza. 112 driver tal-Ministru. Ibbak li tal-RIU. X'għandek? Urġenti fejn il-pixxina. Pixxina fejn? Taqruq. Fejn eżatt fil-parking? Fejn parking. X'għandek? Jaraw li faqgħu l-kosta tal-Ministru baqa' sejjer. Ġi biex jattakkani u fiż-żalma li ħattuntat. Imbagħad f'daqqa waħda jinstema' jgħid ħarabli se jsuqli u hawn jinstema' jkunu sparati żewġ tiri ta' arma tan-nar. Ħajsuqli ħarabli. Sparaj fuqu. X'inhu? Ħarabli, sparaj fuqu. Sparaj fuqu, fuq min sparaj? Protija jid. Issa ma battomlix. Proċess. Ma battomlix għax ngħidlek li hemm il-karozza. Biex wara direzzjoni l-Ġeneral Ross. Imbagħad ħanibqa' diħittiri. Għajdli x'in il-karozza, m'intix tgħidli x'inhi. Din it-telefonata tikkontrasta ħafna x-xhieda ġuramentata li l-eks Aġent Kummissarju tal-Pulizija ta' fil-qorti meta qal li hu kien jaf li Paul Sheehan kien spara żewġ tiri iżda ma kienx jaf li dawn kienu sparati fid-direzzjoni ta' karozza li kienet laqtitlu l-karozza ministerjali. Fil-fatt l-istess kuntistabbli Paul Sheehan f'telefonata oħra lil control room 3 minuti wara jinstama' mill-ġdid jitlob għall-assistenza tal-RIU wara li karozza laqtitlu l-karozza ministerjali tal-Ministru Manuel Mallija. Ix-xufier tal-Ministru Manuel Mallija jinstama' jgħid hekk. Emerġenza, ix-xufier tal-Ministru Mallija ibaxxi tal-mobile sparajt fuq wieħed, orrajt, taħt il-mini tal-Ġeneral Ross. Batnihom tammek. Taħt il-mini ta' Santa Venera. Taħt il-mini ta' Santa Venera. Ġejt waqqaftu. Fimtek, batnihom ta' issa. Sa dan it-tant fix-xhieda tiegħu fil-qorti l-eks Aġent Kummissarju Rejza Mit jitkellem ukoll dwar il-karozza misjuqa mill-Iskoċċiż u qal li hu ma kien tal l-ebda ordni biex din titneħħa mill-post tal-inċident. Anke hawn jidher li l-verżjoni ma taqbilx ma dak li fil-fatt sar, tant li f'telefonata oħra l-eks Aġent Kummissarju tal-Pulizija jinstama' jitkellem mal-kuntistabbli Paul Sheehan. Issa, wara li telaq, inti x'għamilt mort tiġri warah? Le, hemmhekk tajtu tixtieqi. Kif rikeb ġal-karozza? Mela. Kif rikeb ġal-karozza? Dataħ kemm il-tir tajtu? 2. 2 jew 3? 2 għandikum. Għandikun żewġ tiri li jiftakar taħt żewġ warning shots. Hawnhekk l-eks Aġent Kummissarju jitlob lil Sheehan jgħaddih ma' xi ħadd tal-RIU jew tat-trafik biex ikellimhom. Hawnhekk l-eks Aġent Kummissarju jinstama' jkellem lil PC 1388 u jistaqsih jekk kienux huma li qed iżommuh. L-eks Aġent Kummissarju jinstema' jagħti ordni biex dan iniżluh id-distrett biex l-investigazzjonijiet ikomplu minn hemmhekk.